L-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem qed tappella lil politiċi sabiex jiġu f'sensihom bil-Gvern għandu jwettaq riformi immedjati fosthom fil-mod kif jaħdem il-Parlament u kif jiġu ingaġġati persuni f'positions of trust. Skont l-MEA hija xokkanti li l-korruzzjoni u t-tixħim saru parti mill-kultura tagħna għalkemm mhix sorpriża li s-sitwazzjoni f'pajjiżna iddeterjorat sa dan il-punt tant illi skont il-Eurobarometer 87% tal-Maltin jemmnu li l-korruzzjoni hija parti mill-kultura ta' kif joperaw in-negozji. L-Assoċjazzjoni ta' minħaddem qalet fi stqarrija li bħala pajjiż spiċċajna neżlin fir-rotta illi tpoġġi l-imprendituri bħala nies opportunisti u li s-suċċess fin-negozju huwa dipendenti fuq min taf fil-politika flok li tkun bieżel u kreattiv. L-MEA fakret ukoll li huwa xokkanti li 79% jaraw li hawn tixħim rampanti u abbuż ta' poter f'pajjiżna. Fid-dawl ta' dan kollu speċjalment dak li ħareġ mill-Eurobarometer fl-aħħar ġimgħat, l-MEA qed tappella b'saħħa lill-Gvern biex iwettaq riformi immedjati. Il-proposti tal-MEA jinkludu li jkun hemm parlament iżgħar b'deputati full-time li jitħallsu aħjar u li l-partiti ikunu finanzjati mill-Istat. Apparti minn hekk qed issir pressjoni biex il-kuntratti kollha ta' min għandu positions of trust ikunu trasparenti, dan fil-waqt li jsir awditjar fuq il-mod kif jaħdmu. Punt ieħor illi semmi l-MEA huwa dwar il-kuntratti tal-Gvern u li dawn ma jibqgħux moħbija kif sar fl-aħħar snin. Tali kuntratti u deals għandhom ikunu pubbliċi fi żmien 3 xhur u m'għandhomx isiru deals ma' kumpaniji li ma nafux min ikun l-ultimate beneficiary owner tagħhom. Fuq kollox riforma oħra li għandha ssir hija dwar ix-xiri li għamel il-Gvern bl-MEA tajt li għandhom jiġu infurzati ir-regoli marbuta mad-direct orders.